Id-deputat nazzjonalista Tony Bezzina lanqas resaq lej ix-xogħol fl-aħħar xahar u ġimgħa anke nhar it-tnejn li għadda quddiem il-Parlament ipprova jagħti impressjoni totalment differenti meta mistoqsi dwar dan mill-ġurnalista One News. Fl-aħħar jiem ġie rappurtat li Bezzina li jaħdem mad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi mhux jersaq lej xogħlu ħlief biex jiġbor voucher tal-fuel għall-vettura tiegħu. Għalkemm dan il-voucher u intitolat lilu jirriżulta li qed jabbuża minnu la darba il-vettura qed tintuża biss għal skopijiet privati. Minkejja dan mal-mikrofonu ta' One News qabel il-protesta tnejn Bezzina għal il-nek. Onorevoli, dejjem kont mur għax-xogħol. Dejjem għamil ċoli. Vera li kont mur għal-voucher tal-fuel? Vera li kont mur għal-voucher tal-fuel? Għastafu xaħtejdu. Minkejja iċ-ċaħda tiegħu One News u informat li l-aħħar darba li reġistra il-preżenza tiegħu għax-xogħol kien fit-12 ta' Settembru li għadda, mhux magħruf laqqas jekk dakinhar kienet xi waħda mid-drabi biex jiġbor biss il-voucher tal-fuel. Bezzina u wieħed mid-deputati nazzjonalisti impjegati mal-Gvern flimkien ma' Ivan Castillo, Justin Schembri u David Agius li dwarhom tresqu l-menti quddiem il-Kummissarju għall-Istandards fi ħajja pubblika, il-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi biex jiġu investigati minħabba li allegatament ma resqux li l-post tax-xogħol jew inkella jiskartaw bl-iskuża li huma membri parlamentari. F'din is-sensiela tal-menti li tresqu minn Neville Gafa issa ingħaqad ukoll id-deputat Robert Kutajjar li allegatament jabbuża mill-impjeg tiegħu fid-Dipartiment tal-Animal Welfare. Hawn jirriżulta li Kutajjar ukoll huwa allokat ġranet fil-ġimgħa biex jaħdem bit-telework, fakultà li skont l-ilment ta' Gafa ukoll qed tiġi abbużata. Il-ħadd li għadda, il-Gazzetta llum ukoll irrapportat dwar dawn il-każi fejn żvelat dettalji skont is-sorsi tagħha. F'intervista fuq Xandir Nazzjonali, il-Prim Ministru ukoll rimarka l-istess riga li se ntuża fil-każ ta' Amanda Muscat li twafqet mix-xogħol 3 snin ilu issa trid tintuża fil-każ ta' Bezzina u dawk li nqabdu jabbużaw mis-sistema.